Vince Brown għandu 70 sena. Għal dawn l-aħħar 35 sena ġemma mal-2000 ġugarell differenti f'delizzju partikolari li wassal biex illum Vince jgħaddi l-ħin imexxi mużew tal-ġugarelli. Fil-mużew li jinsab fi triq ir-Repubblika ftit l-isfel mill-Palazz tal-President, Vince għandu mal-2000 ġugarell, imma minn dawn hemm ġugarell partikolari li hu għal qalb Vince. Dakin tajuli xi ħadd biex inti tifel. Tifel kien żgħir, hekk. U kont inħaddimulu fuq mejda. U dejjem jipprova jaqbdu. U da tifel miet dak. Speċi allora dan relatat miegħu. Alan kien miet meta kellu 25 sena. Dan il-ġugarell li darba kien jilgħab bih Alan illum huwa għal qalb Vince għax ifakru f'ibnu. Tant li jkun lest ineħħi l-ġugarelli kollha ħlief dan. Anqas jekk xi ħadd joffrilu kemm xasew għalih. Jaħli qed jaħli l-ħin. Qed jaħli l-ħin, jgħid kemm irid, jiġi kuljum. Jitlaq kollox barra da. Dan għalija huwa t-tifel. Toj, kultant iġiblek memorji daqqa sbieħ, daqqa korroħ. Dan memorji sbieħ u korroħ ukoll, għax niftakar fih kien żgħar jipprova jaqbdu ma rnexxilux. Fil-Mużew tal-Ġugarelli ta' Vince hemm ġugarelli ta' kull xorta għamla daqs u minn kull epoka ta' żmien. Dan hu l-eqdem ġugarell peress li nħadem fl-1883, jiġifieri aktar minn 130 sena ilu. U dan il-ġugarell inserta wkoll wieħed mill-favoriti ta' Vince. Ejja tal-qalbi x'għax għandu żmien għax għandu karattru. Għax mhux kollha jogħġbuni ta' hemm li ma jogħġbunix. Veru? Hemm li m'għandix grazja magħhom ma nżidhom mal-collection. Matul is-snin, Vince xtara ġugarelli bil-lottijiet biex illum għandu kollezzjoni varjata immens. Bħal dan il-ġugarell mill-1912 illi b'mekkaniżmu sempliċi juri mara titma' kelb. Jew dan, karus illi tfal litteralment kienu jitmawh il-flus. Vince qalilna li meta kien żgħir kellu ħafna inqas ġugarelli, l-aktar peress li jeluq sninu jaħbad fihom il-miliet, u allura flok żewġ rigali kien jaqla wieħed biss. Jiena kien ikollu wieħed. Għax Christmas, il-birthday, għakun għajdu l-Happy Birthday, Happy Christmas. Unibqa bieħ. Fuq kollox, ħafna nies li jżuru l-Mużew tal-Ġugarelli jerġgħu jitqanqlu b'sentimenti nostalġiċi. Kunu jgħidu għadi kelli bħala, whatever. Ġibollhom ċerta nostalġija, daqqa jifirħu ġili bkew ukoll. Darba minnhom sibli soġgant bid-moħ nieżel. Għallax ommi u ommi għalli kont ma niflaħ ġabbet li dattoj u jekk qed nara ħissa wara da snin kollha. Affarijiet hekk nostalġika l-ħaġa. Ma' Net News, Vince Brown esprima dieqa li llum qed ngħixu fi żmien il-buttuni fejn is-sempliċità ta' dawn il-ġugarelli qed tiġi apprezzata ferm inqas minn qatt qabel.